Ir-reintroduzzjoni tal-qorti kummerċjali jpass il quddiem favur qrati aktar speċjalizzati u proċessi aktar spediti. Wara li din il-qorti kienet twaqfet fi snin design, il-Prim Ministru Robert Abela ftit tal-ġimgħat ilu ħabbar li din se terġa' tiddaħħal. Tkellimna mal-konsulent legali u avukat fih dan il-Ministeru għall-Ġustizzja Ivan Meli li spjega se tkun qed tfisser din l-introduzzjoni li mhux biss se ġġib aktar speċjalizzazzjoni iżda wkoll aktar speditezza f'materji ekonomiċi u legali. L-qorti kummerċjali attwalment għaddej minn riforma li ħanaraw dal-waqt tkun fis-seħħ wara li tgħaddem il-proċess parlamentari. Li ħanamlu huwa dan, il-qorti kummerċjali se tkun qiegħda tissapara l-kawżi ċivili minn dawk kummerċjali, dan se jwassal għal speditezza u speċjalizzazzjoni. L-Avukat Meli żied jgħid li bħala Ministeru għall-Ġustizzja qed jsir sforz biex il-qrati ma jibqgħux daqstant ġeneriċi iżda jkun hemm iżjed speċjalizzazzjoni f'kull qorti. U semma wkoll ir-riforma tal-Qorti tal-Familja li hi maħsuba biex tagħti l-importanza meħtieġa lil-laqta soċjali f'soċjetà li kull ma jmur qiegħda iżjed tevolvi. Riforma fil-Qorti tal-Familja u dik tal-vittmi ta' droga huma żewġ riformi li l-Gvern qed juri r-ruħ soċjali tiegħu. Nemmen li riforma bħal dik tal-Qorti tal-Familja li attwalment għaddejja wkoll minn konsultazzjoni pubblika ser iġġib iktar serħan il-moħħ fejn jidħlu konflitti fil-familja. Dan għaliex permezz tagħhom qed naraw li ma nibqgħux inħarsu lejn qorti konfliġġenti imma ħadd tkun iktar emozjonali. Aċċenna dan mal-fatt li fil-qorti kummerċjali se jiżdiedu wkoll il-penis tal-ġudikatura minn 1 għal 2. Li jfisser ukoll li se jkollhom ir-responsabbilta li l-ispeditezza tasal aktar malajr min-naħa tagħhom. Dwar dan, ħadna wkoll ir-reazzjoni tal-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard li ħares lejn din id-deċiżjoni mill-lat infrastrutturali. Eventualment ukoll apparti t-tibdil legali biex ngħidu hekk li jistabilixxi l-qorti, ħajkonna wkoll l-aspett infrastrutturali hemmhekk qed nħarsu lejn li stabilixxu qorti, binja tal-qorti separata mill-qorti prinċipali, hemm binja diġà identifikata għal dan l-iskop, tibda l-ħidma fuqha issa biex is-servizzi li jingħataw daw kollha li jkollhom disputi kummerċjali ikollhom jistgħu jingħataw servizz ferm aħjar. Il-Ministru Attard temm jistqar li din id-deċiżjoni mill-aspett ekonomiku se tawgura li dawk li se jinvestu f'pajjiżna se jsibu qafas legali iżjed b'saħħtu li jipprovdi serħan tal-moħħ għal rimedju effettiv meta jkun meħtieġ.